Grazzi għal kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, illum nafu fatti ġodda. Fatti li kienu tħallew moħbija mill-Prim Ministru u l-Ministri tiegħu. Fil-fatt, sena u nofsilu, Joseph Muscat kien qalilna li ppubblika l-konklużjonijiet tar-rapport Egrant, meta fil-verità huwa ppubblika biss partijiet li derlu mill-konklużjonijiet u ħalla barra ħafna dettalji importanti. Dan kollu juri li Muscat lanqas il-konklużjonijiet sħaħ ma ppubblika. Minn dan ir-rapport joħroġ ċar li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu jinvestiga lil Karl Cini ta' Nexia BT fid-dawl ta' diskrepanzi fix-xhieda ta' Cini e kif jirriżulta li huwa xed fals. Fil-partit tar-rapport li għażel li jippubblika Joseph Muscat sena u nofsilu, dan il-fatt dwar ix-xhieda falsa ta' Karl Cini tħalla barra għal kollox. Ir-rapport ikkonferma arranġamenti strambi bejn l-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri u Brian Tonna. Keith Schembri kien tamal 100,000 euro b'self lil Brian Tonna ta' Nexia BT waqt li Tonna kien għaddej minn separazzjoni. Ir-rapport jikxef ukoll inħolqot kumpanija bl-isem Machin li hija 100% tal-Gvern Malti. Din il-kumpanija kellha tkun ibbażata fil-British Virgin Islands u nħolqot bilan li tkun din il-kumpanija biss li tinnegozja maċ-Ċina. Il-Maġistrat rakkomanda li tiġi investigata din l-istruttura li hija mmexxija minn Sai Mizzi. Fija hemm involuti wkoll b'ċerta affinità Konrad Mizzi, Keith Schembri u anke Brian Tonna ta' Nexia BT. Meta wieħed jifli r-rapport Egrant mod intir, joħroġ ċar li ma ntqalix il-verità dwar il-falsifikazzjoni tad-dokumenti, fejn jirriżulta li ħadd mill-Oppożizzjoni ma ffalsifika d-dokumenti marbuta ma' Egrant.